Nicolas Catania ta' 37 sena mis-Siġġiewi nżamm arrestat wara li lejliet l-ewwel tas-sena seraq numru ta' oġġetti elettroniċi mill-Fgura. Waġi mixli wkoll bat ta' serqiet oħra li seħħew fil-ġimgħat li għaddew. Allegatament is-serqiet saru kollha fil-Fgura. L-akkużat li huwa riċediv ċaħat l-akkużi miġġuba kontrih. Steve Magro ta' 38 sena mill-Fgura ingħata multa ta' 5,000 euro wara li beżaq lejn pulizija. Huwa qal li l-pulizija m'għenux isolvi kwistjoni li kellu dwar xogħol. Fil-Qorti nstema' kif Magro rreżista l-arrest. Id-difiża qalet li l-klijent tagħha qed jammetti u spjegat kif ir-raġel kienet jistenna l-ħlas ta' xogħol li jagħmel. Roderick Mikallef ta' 32 sena nżamm arrestat wara li attakka żewġ pulizija li intervjenew waqt ġlieda f'festin tal-aħħar tas-sena f'Aktar. Fil-qorti ġie spjegat li r-raġel kompla jkun vjolenti anki waqt li kien fil-kustodja tal-pulizija. Mikallef wieġeb mhux ħati għal akkużi miġġuba kontrih. Ingliż ta' 35 sena li jgħix il-Gżira tpoġġa taħt ordni ta' probation għal 3 snin u ngħata multa ta' 800 euro wara li tressaq il-qorti akkużat li kien vjolenti ma' martu u wliedu. L-Ingliż li jismu ma jistax jixxandar minħabba ordni tal-qorti tressaq minħabba li kisser bib tad-dar u għeddet lill-pulizija. U ammetta l-akkużi miġġuba kontrih. Il-qorti semet kif ir-raġel għandu problema bix-xorb u ordnatlu biex ma jirsaqx lejn martu. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.